Tul il-jum bosta dipartimenti, entitajiet u awtoritajiet ħabru bidliet fis-servizzi jew għallqu l-bibien tagħhom għall-pubbliku bħala prekawzjoni biex ma jinxtiriċ il-coronavirus. Heritage Malta ħabbret li l-mużewijiet nazzjonali operati minna għallqu l-bibien għall-viżitaturi b'effett immedjat u se jibqgħu magħluqin sakemm jinħareġ komunikat uffiċjali ieħor. Għallqu l-bibien tagħhom ukoll it-teatri pubbliċi u ġew sospiżi avvenimenti kulturali tal-massa organizzati minn entitajiet pubbliċi. Fis-sqarrija l-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali qal li din id-deċiżjoni ttieħdet wara diskussjonijiet bejn il-Ministeru u d-Dipartiment għall-Promozzjoni tas-Saħħa Pubblika. L-istess azzjoni ħaditha Fondazzjoni Wirt Artna li għalqet mod temporanju l-mużewijiet u attrazzjonijiet fosthom is-Saluting Battery u l-Ascaris War Rooms fil-Belt u Fort Rinella u l-Mużew tal-Gwerra fil-Kottonera. Numru ta' ristoranti u barijiet li jiffurmaw parti mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Ikel qalu li se jagħlqu għal-jiem li ġejjin wara li fl-aħħar ġranet raw biss ftit klijenti u saħansitra xejn. L-Assoċjazzjoni laqet il-miżuri ekonomiċi mħabbra mill-Prim Ministru s-Sibt meta fi klima ħa azzjoni immedjata. Il-Bank of Valletta appella fis-sqarrija biex il-pubbliku juża servizzi online minn flok imur fil-fergħat. Appella biex b'mod partikolari l-anzjani ma jmurux il-banek sakemm mhux għal xi ħaġa urġenti li ma jistgħux jinqdew online. Mis-Sibt ukoll l-HSBC għalaq diversi fergħat ta' banek u baqa' jopera biss mill-5 fergħat ewlenin tal-Belt, tal-Mosta, ta' Taslima, Raħal Ġdid u Rabat Għawdex. L-Awtorità tal-Ippjanar issospendiet il-laqgħat kollha tal-Bord tal-Ippjanar u tal-Kummissjoni tal-Ippjanar mit-tnejn li ġej. Din id-direttiva se tibqa' fis-seħħ sakemm terġa' tafża l-Awtorità. L-istess Awtorità naqset in-numru ta' ħaddiema li jipprovdu servizzi ta' customer care lil periti u lill-pubbliku. Mit-tnejn dawn is-servizzi se jingħataw biss mill-uffiċini tal-Awtorità fil-Furjana, filwaqt li s-servizzi mogħtija mill-uffiċċju fir-Rabat Għawdex se jkunu limitati. Sa dan it-tant ħlasijiet huma mħeġġa li jsiru online jintbagħtu b'ċekk jew inkella fil-fergħat tal-posta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.